Wara x-xita li niżlet fl-aħħar ġimgħat wiet il-qlejja qed iżomm aktar ilma. Dan hu wieħed mill-fatturi li dan il-post magħruf ukoll bħala Chadwick Lakes jiġbed lejh tant nies, b'mod speċjali fit-tmiem il-ġimgħa. Apparti l-ġmien naturali, dan il-post hu mqjus importanti ħafna anke għall bdiewa minħabba li jżomm mal-35 miljun litru ta' ilma li jintuża minnhom. Il-fatt li x-xahar li għadda tlesta xogħol fuq it-triq rurali f'wiet il-qlejja li mir-Rabat tagħti għal Mosta wara li parti minnha kienet ċediet kawża tal-maltemp, ħafna aktar nies qed jersqu lejn dan il-post. Is-sibt filgħodu nserta xi ftit tar-riħ, madankollu xorta waħda nnotajna nies jagħmlu passiġġata u jgawdu l-ambjent ta' Chadwick Lakes. Niġu meta nkunu nistgħu it-tfal ikunu off u jiena ma skola u jiena nkun off, niġu ħafna hawnhekk. Tfal jieħdu ħafna gost hawnhekk qalb in-natura u jieħdu gost ħafna. Matthew, tħobb tiġi hawnhekk? Eħe. Għaliex jogħġbok li ktek ikun ngħidlek taj? Għaw ħafna annimali. X'hawn? Għaw farfet. X'hawn? Sabiħu, l-għant bl-ilma, irranġaw għawek u sabiħu, aħjar, mill-li kien, ovvja. L-ilma taf kif, u l-pjanti. Li għaw ħafna natura hekk jisu. U li għaw l-ilma. Iltqajna mal-koppja Margaret u Patrick Sherry li jħobbu jagħmlu mixjiet fin-natura. Is-sibt żaru wiet il-qlejja l-ewwel darba mindu tlestit it-triq. Għallulna li l-post ġobhom imma rridu jiġbdu l-attenzjoni fuq punt partikolari. Nħobbu mmorru fil-kampanja nagħmlu mixi kuljum kważi u dejjem nażlu postijiet differenti. Ma hawnhekk smajna li issa rranġawh, kienu jirranġawh, vera ġi sabiħ. L-unika ħaġa li ddejjaqni il-karozzi. Dejjem jista' jkun tan-nisa u biss. Karozzi jipparkjawhom barra. Ma ddiżappuntajt ruħi nara l-karozzi. Għalfej kull fejn tmur irridu jgħaddu l-karozzi. Dan il-punt ta' ammont kbir ta' nies li qed iżuru l-post, speċjalment il-ħadd u jibqgħu daħlin bil-karozza, ġie nnotat mill-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet li f'post fuq Facebook kiteb li permezz ta' Transport Malta tfassal pjan lill-maniġġar tat-traffiku. Spjega li l-pjan jagħti priorità assoluta lil familji, tfal u min jiffrekwenta din iż-żona biex igawdu l-post mingħajr karozzi u traffiku. Il-Ministru Bonnet qal li fit-tmiem din il-ġimgħa se jkun hemm uffiċjali ta' Transport Malta li jaraw li f'ċertu żoni ma jitlux karozzi. Żied jgħid li l-ġimgħa d-dieħla se jittellaw tabelli u ssir iż-żaba neċessarja biex l-maniġġar tat-traffiku jkun ċara l kulħadd u bekk in-nies iżuru l-post u jgawduh fl-aqwa ambjent possibbli.